U qed nabbikom dik ir-responsabilità. Kull wieħed u waħda minna jrid jiffaċilita l-ħidma tat-tobba u tan-nurses bl-azzjonijiet tiegħu. Kien dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela farfar responsabilità tal-kriżi li hemm fl-ITU f'bosta swal fl-Isptar Mater Dei u lilin, hekk kif kollox hemm aktar minn 200 pazjent bil-COVID-19 rikoverati fl-isptarijiet. Dan meta saft il-ġimgħat ilu, Robert Abela kien qed jgħid li l-pandemija hija taħt kontroll tant li l-mewġ jinsab fil-baħar. Ikkonferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. War li ċifra tal-vittmi bil-COVID-19 issa hija ta' madwar 100, il-Prim Ministru fix-xatt tal-Isla fejn hemmhekk niżżel il-Parti tal-Laburisti għall-attività politika tal-ħadd filgħodu qal li l-poplu Malti jkun solidali mal-anzjani u l-vulnerabbli. Dan mingħajr ma qal jekk hu se jġiel lis-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis jerfa' responsabilità politika tal-ħerba li jagħmel il-virus fost l-anzjani, partikolarment fid-djar residenzjali. Iżda b'medja ta' 3 imwiet kuljum u b'aktar minn 900 każ f'ġimgħa waħda biss, il-Prim Ministru huwa kburi b'dan is-suċċess kbir. Poplu li wera li kien kapaċi jaffronta l-aktar mument diffiċli fl-istorja ta' pajjiżna b'suċċess kbir. U mad-dati differenti li l-ħabbar dwar meta se jasal il-vaċċin tal-coronavirus f'pajjiżna, Robert Abela l-ħadd filgħodu żied data oħra. Id-data li fiha il-vaċċin mistenni li jkun magħna qiegħda dejjem toqrob, kuraġġ, tama, dal-ftit ġimgħat li fadal jgħaddu. Ma naqax ukoll li jkompli jagħti l-kuraġġ. U għalhekk li nagħmlilkom il-qalb. Il-qalb, it-tama u l-kuraġġ. Iżda fl-ebda ħin mal-issen soluzzjoni waħda għal kif se jrażżan l-isplużjoni dejjem tikber fil-każi ġodda, hekk kif il-każi attivi tal-coronavirus issa jlaħqu ftit anqas minn 2200. U fl-ewwel opportunità li kellu mill-kisma ta' pajjiżna bl-elezzjoni ta' Roberta Mezzola, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' mawgurax il-Viċi President il-ġdida tal-Parlament Ewropew u minflok mingħajr ma l-issen nisimha kompla jinfexxi attakka ħidmieta fl-istess Parlament u ħidmet esponenti oħra tal-Oppożizzjoni. Intant fi sqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li f'nofs kriżi pandemika Abela huwa maqtuħ mir-realtà għaliex reġa' naqqas milli jagħti wens lil min tilef lill-eżis tiegħu u naqqas milli jħabbar xi strateġija biex jilqa' l-kriżi bil-każi ġodda tal-COVID-19.